ħabib trid taħrab minn hawn fejn sejjer. Ismani ftit ħabib b'siringa daqsxejn trab x'intfiddex. Sinjuri u sinjuri nilqgħu magħna lil Kjara! Bidroga tinqerix ftit ftit, ħajtek tarbatix egżaj żagħżugħ. Tinsix dak iż-żmien li għexna tnejn flimkien, kif fraħna intu jien. Għarfit x'qed ftit gost, ftit dinja għandek post. Ħajtek tinqered, titlifa darba dejjem, tismani ftit ħabib. Tismani ftit ħabib, eħlex minħal il-mewt għad-tista min qabdek din it-triq baruni u inti nsir biex jasrek. Għaliex ma tistembax